Il-Konsill Lokali tal-Gżira għal sena oħra se jiċċelebra Jum Internazzjonali ddedikat għat-tfal b'attività fil-kulleġġ ta' Santa Klara bit-tema prinċipali tkun l-ambjent. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Kunsill Lokali tal-Gżira fejn fost oħrajn intqal li t-tfal għandhom dritt li jitrabbew u jgħixu f'ambjent nadif u nieqes mit-tniġġis. F'kumment ma' News is-Sindku tal-Gżira, Konrad Borġ Manxe, tenna li l-Kunsill għażel din it-tema hekk kif iktar ma jgħaddi żmien aktar qed insiru konxi tal-ambjent madwarna. B'hekk b'attivitajiet ta' dan it-tip, it-tfal tal-lum ikomplu jinfurmaw ruħhom li l-ambjent li wirtu minn dawk ta' qabilhom iridu jippreservawh u jieħdu ħsiebu. Naħseb huwa importanti għat-tfal tagħna li jgħixu f'ambjent msan u għalihom għall-futur tagħhom u għalhekk ħanibdew nagħmlu minn kollox biex nibnu f'daw it-tfal ċertu kuxjenza. Nemmen li ħafna mit-tfal diġà għandhom, però bli ħanamlu aħna ħankomplu ovvjament nispjegawlhom iktar biex il-messaġġ tagħna jasal iktar fil-fond. Il-Kummissarju għat-tfal Polin Miċeli tenniet li meta t-tfal isemmaw leħinhom l-adulti għandhom jieqfu jisimgħu għax dawn jinnutaw u jaraw affarijiet minn perspettiva differenti. Id-drittijiet tagħhom jinkludu wkoll il-vuċi. Il-vuċi ta' tfal irridu nagħtu każa għaliex huma jaraw l-affarijiet minn mod differenti kif narawhom aħna. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis irringrazzja lil dawk kollha li għenu sabiex jittella dan l-avveniment u esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal ħidma sewja li qed jagħmel il-Kunsill mal-adolescenti f'pajjiżna. Din l-attività ser tkun mifruxa fuq 3 ijiem bejn il-ħamis 15 u l-ħadd 18 ta' Novembru. L-ewwel attività se tkun miftuħa għat-tfal tal-iskejjel primarji u tikkonsisti fi programm varjat bis-sem ta' kantanti, illużjonista u animazzjoni.